Nilqakom lura l-Prime Time, żgur li taqblu miegħi jekk ngħidu li l-ħajja ġieli toffrilna sitwazzjonijiet li ma jkunx faċli li taffaċċhom. Uħud mill-iktar sitwazzjonijiet diffiċli tal-ħajja huma li nitilfu dawk li jkunu eżis għalina. Jekk kemm il-darba tormol, apparti mill-sfidi emozjonali li trid teleb, hemm ukoll sfidi finanzjarji. Il-fatt li tormol ħajkollu impatt fuq l-aspett finanzjarju tiegħek għax ovvjament l-introjtu tal-familja tiegħek jista' jkun li jonqos jew inkella anki il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali li tieħu jistgħu jinbidlu. Jistgħu wkoll ikollok tibda taffaċċja spejjeż li forsi jkunu ikbar ta' akkomodazzjoni jew inkella ta' mediċini li trid tixtri kuljum. Għalhekk importanti li dejjem issegwi u timxi fuq pariri professjonali. Xi kultant jekk kemm il-darba titkellem ma' xi membri tal-familja mhux dejjem jgħaddulek il-pariri b'mod professjonali jew inkella kif suppost. Għalhekk li timxi fuq parir ta' persuna professjonista dejjem huwa essenzjali. Fil-fatt, illum b'mod virtwali se nagħmel kollegament mal-avukat Veronika N. Spiteri fejn sejrin nitkellmu ftit fuq il-kwistjoni tat-testament u l-wirt. Dr. Spiteri, ejja nitkellmu fuq it-testament. Għalfejn għandu jsir testament u jekk ma jsirx testament, x'jiġri mbagħad? Mela, naħseb jiena testament irid isir huwa importanti biex isir sabiex inti tkun tista' taf kif u għand min se tmur il-proprjetà tiegħek wara li inti tmut. Jekk inti xorta waħda jekk ma tagħmilx testament, il-liġi xorta tipprovdilna il-liġijiet ta' persuna illi tmut bla testament. Jiġifieri il-liġi ttik imbagħad xenarji differenti, eżempju persuna li huwa waħdu, persuna li huwa miżżewweġ, u kif għandhom imbagħad dik il-proprjetà tal-persuna mejta kif għandha tiġi trasmessa għand nies oħrajn. Dr. Spiteri, jekk inti l-werriet imbagħad xi drittijiet għandek u x'obbligi għandek? Mela, naturalment, id-dritt illi tirċievi dawk l-affarijiet li jkunu jingħataw lilek mit-testament hemm ħajkunu hemm ħajjibqgħu. Imma naħseb jiena huwa importanti li ngħidu n-nies li meta jmut familjari huwa essenzjali li inti tmur għand il-notar, in-notar tagħmel ir-riċerki ħalli tara jekk hemmx testament, kemm pubbliku kif ukoll sigriet, tajjeb, u wara illi tagħmel ir-riċerki il-notar tkun f'pożizzjoni tgħidlek jekk inti irċevejt xi ħaġa minn għandek li jkun miet u xi tkun irċevejt. U mbagħad tkun tista' ssir dik li ngħidulha il-kawża mortis fejn tiddikjara l-proprjetajiet li inti tkun irċevejt minn għand il-mejta u jekk ikun hemm xi ħlas ta' taxxi jitħallsu wkoll. Avukat, kif nistgħu nitkellmu dwar id-djun viżavi it-testament u l-werrieta? Kif taħdem is-sitwazzjoni? Id-djun importanti ħafna attwalment. Meta inti tirċievi minn persuna, inti tirċievi l-assi u anke d-djun. Jiġifieri huwa essenzjali ħafna li inti tkun taf dak li ħadd tirċievi. Infatti fil-liġi tħallik tirċievi bil-benefiċċju tal-inventarju ngħidulu. Jiġifieri qabel ma taċċetta l-wirt per se, tajjeb, issir il-lista tad-djun u l-lista tal-assi tkun tista' tikkumparhom u wara li tikkumparhom mbagħad tista' tiddeċiedi jekk inti ħadd tirrinunzja, tirrifjuta dak il-wirt jew inkella jekk jaqbillekx taċċettah dak il-wirt. Jekk inti tirrifjuta l-wirt, inti ma jkollok l-ebda obbligi, ovvjament minn ħadd tirċievi xejn u ma jkollok l-ebda obbligu li tħallas id-djun lanqas. Avukat, ħan nitkellmu fuq suġġett kemm xejn differenti din id-darba, il-prokuri legali. Jekk nitkellmu fuq il-prokuri legali, hemm prokuri differenti, livelli differenti, hux vera? Ekku, hemm prokura speċjali, speċifika u hemm prokura wkoll ġenerali. Meta nitkellmu fuq prokura speċifika, mela hemmhekk għandek persuna illi qed tgħidlek tagħmel xi ħaġa imma xi ħaġa waħda biss, xi ħaġa speċifika. Eżempju, jiena ma nistax nidher għall-konvenju u ngħidlek ħantik prokura ħalli tidhirli fuq il-konvenju dak li narax ma nistax. Dik hija prokura speċjali, speċifika. Il-prokura ġenerali, il-persuna li inti ħatqabbad biex il-mandant ngħidulu, u jkun jista' jagħmel kollox li inti tagħmel. Ġifieri huwa essenzjali li meta inti tqabbad lil xi ħadd bħala prokura ġenerali jkun persuna affidabbli, persuna li inti taf dak. Għax ħajmaneġjalek ħajtek prattikament jista'. Li jsir taħt prokura ma jistax jiġi rriversjat u ma jistax jiġi mħassar u x'hekk.
li jsir taħt prokura, ovvjament, diki, il-prokura per se tista' titħassar, tista' tiġi rinunzjata. Imma dak li jkun sar ma jistax, għax dak li jkun sar fismek. Daqs li kieku tkun għamiltu inti l-istess ħaġa. F'dak il-każ ovvjament għal dal-boħra nisħu dwar ir-responsabilità tal-individwu li jafda lil xi ħadd bil-prokura legali li dejjem josserva li dak li qiegħed jiġi attwat taħt il-prokura huwa dak li kellu f'moħħu l-individwu u x'hekk. Ekku, definitivament. Huwa importanti li l-persuna tkun persuna affidabbli li jafdah u jista' joqgħod fuq. Dr. Spiteri, grazzi ħafna tal-li kont miegħi l-lejla, nawguralek il-komplement tas-sera tat-tajba u niltaqgħu m'għandumux. Grazzi ħafna. Sera tat-tajba. Sfortunatament ħafna individwi xi wħud f'koppja jieħdu r-responsabilità finanzjarja tard fil-ħajja jekk hemm il-darba l-parti l-oħra tal-koppja tiġi nieqsa. F'dawn is-sitwazzjonijiet għal darba oħra nerġgħu nitkellmu dwar l-importanza li dejjem tafta fidejn professjonali. Il-fatt li inti tħalli fidejn professjonali jistgħu dejjem jassigurawk li inti tkun qiegħed tatwa l-aspett finanzjarju tiegħek bl-iktar mod responsabbli. Il-fatt li tkun qed tikber fl-età jista' jpoġġik ukoll iktar vulnerabbli għall-abbuż finanzjarju. L-abbuż finanzjarju jeżisti u l-abbuż finanzjarju jista' jolqot lil kulħadd. Għalhekk importanti li żomm għajnejk miftuħa għal ċertu forsi ħjiel jew nkella ċertu affarijiet li jkunu qegħdin jiġru madwarek li jistgħu forsi ituk intenzjoni li ħadd ieħor qiegħed jipprova jagħmel abbuż finanzjarju. Jekk hemm il-darba tħoss li inti qed tgħaddi minn din is-sitwazzjoni ta' abbuż finanzjarju dejjem għandek titkellem mal-awtoritajiet biex ovvjament minn hemmhekk ikunu jistgħu jittieħdu passi u pariri legali. Jekk inti tuża l-internet tista' tikseb iktar informazzjoni minn fuq is-sit ta' gemma.gov.mt fejn fuq dan is-sit tissib sezzjoni wkoll li hija mmirati għal persuni li għandhom il fuq minn 55 sena b'ħafna artikli li huma relatati għal dawn l-individwi fost l-oħrajn b'artiklu partikolari li jiddiskuti u jitkellem dwar il-vulnerabilità li tista' taffaċċa jekk hemm il-darba inti tormol f'età kbira. Infakrek gemma.gov.mt.